Şema Hamra Udim Cesur. Itfal, kemm il-darba ma jkunux jifilħu u jkollhom jibqgħu id-dar għal xi ġimgħa jew iktar. Filgħodu ma jkunux jistgħu imorru l-iskola u lanqas għad-dutrina fil-għaxija. Naf tifel li ma kienx jiddispjaċih biss li meta jkun ma jiflaħx jitlef il-lob tan-nursery u l-gost tal-ħbib. Kien jiddispjaċih ukoll għax qabel ma jmur għad-dutrina kien jgħaddi l-knisja biex joqgħod ftit dejn Ġesu. Imma meta jkun ma jiflaħx kien jitlef din iż-żjara lil Ġesu. It-tifel kien jaf li Ġesu ma jridniex inkunu mdejqa u koll meta ma nkunux nistgħu noħorġu mid-dar u rrid jivvinta xi ħaġa biex xorta waħda jkun jista' joqgħod ftit ma' Ġesu il-ħabib tiegħu. Il-familja ta' dan it-tifel kienet quddiem id-dar ftit bibin l-isfel fit-triq fejn kienu joqogħdu s-sorijiet. Is-sorijiet kellhom kappella li t-tifel seta' jara mill-gallarija tad-dar. Ma kienx jara tabernaklu fejn hemm Ġesu, imma kien jara l-lampir, dik ix-xema ħamra tixel quddiem it-tabernaklu. Meta għaddilu ftit u seta' jinżel mis-sodda, it-tifel kien joqgħod arkubteh fuq kaxxa tal-għodda li l-papa tiegħu kien iżomm fil-gallerija u jittawwal minnha biex iħares lejn il-lampir tal-kappella tas-sorijiet. U hekk kien ikellem lil Ġesu bħalma kien jagħmel meta jmur il-knisja. Imbagħad kien jorqod ferħan li ltaqa mal-ħabib tiegħu. It-talima tal-istorja. Il-ħbib veri ma joqodux mingħajr xulxin. Meta tifel jew tifla li jkunu ħbib ħafna tagħna ma jiġux l-iskola, forsi għax ma kinux jifilħu bħal dan it-tifel, aħna naħsbu fihom u nifirħu meta nerġgħu narawhom magħna. Minu ħabib veru daż Ġesu, daqs kemm iħobna. Ma jrid xejn minn għandna, ħlief li jarana kuntenti. Mela kif xi drabi ninsewh. Kemm hi ħaġa ħafifa li nidħlu l-Knisja u nitkellmu ftit ma' Ġesu li jkun jistennina fit-tabernaklu. Ngħidulu kif kienet il-ġurnata tagħna. Kemm dak li kien sabiħ, kif ukoll dak li ma ġinix tajjeb. Jekk meta nkunu żgħar nidraw namlu żjara kuljum lil Ġesu, ikun ħafif għalina li nibqgħu namlu hekk. Żgur li ħabib bħal Ġesu m'aħna sensibu mkien.